Il-Kumitat u l-Bandisti fiħdan is-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian għaddejjin biħġarhom bil-preparamenti għall-oratorju Sebastianus Christianus li se jittella fil-Katedral tal-Imdina nhar il-ġimgħa li ġej. Dan l-oratorju li oriġinarjament kien sar fl-2012 mistenni li għalaq l-attivitajiet li kienu ntiżi biex wara perjodu dominat mill-pandemija tal-Covid ifakru l-160 sena mit-twaqqif tal-istess soċjetà Ormija fl-1862. Net News fl-aħħar jiem żar is-sede ta' din is-soċjetà fejn kienu għaddejjin ir-rehearsals għal dan l-avveniment. F'dan l-oratorju li għandu kitba ta' Sebastian Saliba u kompożizzjoni ta' Maestro Rejxi Berras b'direzzjoni ta' Surmast Dominic Darmanin, illaqqa lill-udjenza mal-hekk imsejħa Tfajla tal-Widin li artistikament tirraffigura l-Belt Pinto u li tirrakkuntalna l-ġrajja tal-Qaddis Protettur kontra l-Mart infettiv. Dan fil-waqt li ssir referenza għal ġrajiet tal-lokalità li partikolarment fl-1813 inħakmet sew mill-imxija tal-pesta li ħalliet bosta vittmi. It-Tfajla tal-Widin tagħmel referenza għal karattri bħal San Marku u Marċeljanu li jissemmew fil-passjo dwar il-ħajja tal-Qaddis u b'mod kreattiv isir tiġbieħ u kontrasti bejn episodji fil-ħajja tal-Qaddis u ġrajiet imsemmija fil-Kotba Mqazza. ċertu kontrasti u l-qofol tagħhom lejn nofs il-lirika tal-oratorju meta ssir referenza għal fejqan ta' Zoe li kienet muta, b'kuntrast ma' ħtieġa tal-fejqan tagħna. Dan fil-waqt li lejn it-tmiem issir referenza għal miraklu li Ġesu wettaq bil-fejqan ta' persuna għamja.